Wara aktar minn 3 snin, il-katavru ta' Lassana Cissé se jintbagħat lura il-Kosta tal-Avorju. Cissé missier ta' żewġ titfal huwa l-vittma ta' qtil meqjus li sar b'mottiv razzjali li seħħ fis-6 ta' April tal-2019. L-aħbar ta' ripatrijazzjoni tal-katavru tasal minn sorsi li tkellmu mal-Gazzetta Times of Malta. Lassana ta' 42 sena nqatel b'tiri fi drive-by f'Ħalfar. Akkużati b'dan il-qtil kienu żewġ soldati żgħażagħ, Francesco Fenek u Loren Scicluna, li ġew akkużati wkoll bl-attentat ta' qtil ta' żewġ irġiel oħra u hit and run ta' persuna oħra. Il-vittmi kollha kienu ta' karnaġġjon skur. Fenek u Scicluna ingħataw il-libertà provviżorja. U meta il-katavru ta' Cissé ġie rilaxxat għad-difna 9 xhur wara l-qtil tiegħu, il-qraba tiegħu ma jistgħux jifhmu għalfejn il-katavru nżamm fil-kamra mortwarja għal żmien daqshekk twil. Sa Marzu tal-2020, il-Gvern Malti kien wieħed li r-repatrijazzjoni ssir iżda imbagħad il-COVID-19 waqfet dan milli jsir. Madankollu, aktar minn sentejn wara, il-familja kienet għadha qed tiġri wara l-Gvern biex il-katavru jintbagħat lura. Sorsi li tkellmu mat-Times ikkonfermaw li issa l-katavru ta' Cissé se jittajjar lejn il-Kosta tal-Avorju fil-jiem li ġejjin u se jkun midfun hemmhekk. Jidher li qabel dan se ssir tifkira żgħira f'pajjiżna.